Il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jkun il-vuċi tal-ħaddiema Maltin u Awċin kollha ħalli jkun hawn is-serħan il-moħħ f'dan iż-żmien ta' kriżi. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija waqt laqa' mal-imsieħba soċjali fid-dawl tal-isfidi li l-ekonomija Maltija qed ħabbat wiċċa magħhom kawża tal-coronavirus. Idrien Delija fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu jippreżenta proposti li ħarsu fit-tul u anke fl-eventualità ta' sfidi kbar bħal dawn. Anke għax issa maħniex nitkellmu dwar sostenibilità iżda dwar lajxin ta' kull kumpanija u kull wieħed waħda minnha. Aħna dejjem tkellimna fuq il-long term planning, imma issa qed nitħattu mhux biss fuq dak li l-gvern qed jgħid li huwa sustainability imma survival. Jien illum ma nixtieqx nirġgħu biex niskambjaw l-idejat, imma biex l-idejat li pratikament ħafna minnhom huma hemm huma shared betwina u naqblu kif nistgħu nikkonvinċu nippersuadu, ħalli ma nużax il-kelma nġelu ta' imma nippersuadu lil gvern li jimxi, li jiddeċiedi, li jimplementa. Minnaħa l-oħra, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dan l-istadju il-gvern għadu lanqas biss ħoloq l-infrastruttura parlamentari li għandha tiddiskuti l-pakket finanzjarju li ħabbar u stess. F'suġġett sensittiv bħal dan, l-oppożizzjoni lesta tkompli tiddiskuti għall-ġid tal-pajjiż kollu. Fitmi mill-laqa, Net News kellem mawħut mir rappreżentanti tal-imsieħba soċjali preżenti għall-laqa. Kollha biqbil li diskussjonijiet bħal din mal-oppożizzjoni u mat-triq il-qudiem. Ġew Farrugia mill-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem. Fi żminijiet bħal daw iktar ma jkollok komunikazzjoni bejn imsieħba soċjali u l-stakeholders kollha bħall-oppożizzjoni iktar aħjar. Għaliex issa jkollok soluzzjonijiet illi jaqbel magħhom kulħadd, mhux ikollok ħafna konflitti u kontroversi fuq dak li qed jiġi suġġerit u dak li ħajġi implementat. Filip Fenek mill-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji. Diskussjoni kienet interessanti ħafna għax bdejna naraw l-istampa l-kbira u hawnhekk kien hawn in-nies tal-MCSD għalhekk inti tista' taqgħod l-idea ta' kulħadd. Għax li jiġri huwa ħafna drabi jkollok ħafna idejat iffragmentati. Issa l-konklużjoni li jekk se jkun hemm fondi, kif dawk il-fondi se nużawhom biex jieħduna għall-itwa żmien. U Josef Buġejja mill-General Workers Union. F'dan il-mument fejn għandna din il-kriżi, kemm medika u wara ekonomika, huwa importanti li sħab soċjali, il-partiti politiċi nitkellmu bejnietna x'naħseb bejnietna kapaċi nsibu soluzzjonijiet f'dan il-mument. Ironikament fl-istess ħinijiet li l-imsieħba soċjali kienu qed jiltaqgħu mad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mamula mill-kap tal-partit Adrian Delija, mill-viċi kap David Aġus u mill-deputati Mario De Marco, Cristi De Bono u Claudio Grech, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħabbar li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet pajjiżna irdoppja s-surplus finanzjarju tiegħu. U f'dan il-kuntest li l-oppożizzjoni u għadta imsieħba soċjali qed jappellaw li l-gvern jiftaħ idejh aktar biex jgħin li l-ħaddiema u li l-min ħaddimhom għall-isfidi kbar li qed jinqalgħu minħabba l-coronavirus.